Matul il-jum tal-erba bdew deħlin ir-reazzjonijiet tal-gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew wara li lejliet il-Viċi Prim Ministru Tonio Borg għamel 3 sigħat sħaħ jwieġeb il-mistoqsijiet tal-Europarlamentari. One News huwa informat li t-tmexxija tal-Grupp Soċjalista qed tappoġġja vot favur in-nomina ta' Tonio Borg waqt li jżomm ir-riservi tagħha dwar dikjarazzjonijiet illi Borg għamel fil-passat. Huwa mifhum li se jkun hemm iktar diskussjonijiet qabel ma tittieħed deċiżjoni finali għaliex uħud mid-deputati Soċjalisti għadhom mhumiex konvinti min nomina ta' Borg. Fi stqarrija uffiċjali l-President tas-Soċjalisti Demokratiċi Hans Swoboda waqt li qal li kienu jkun aħjar kieku l-Gvern Malti jinnomina persuna inqas kontroversjali minn Tonio Borg, żied illi bit-tweġibiet li tam il-Viċi Prim Ministru Malti wera illi jaf il-fatti u li huwa preparat biex jekk ikun maħtur imexxi b'mod effettiv. Swoboda iżda qal li fadal membri mill-Grupp Soċjalista illi għadhom imħasba dwar kemm jekk Tonio Borg ikun maħtur kummissarju ma jħallix it-twemmin personali tiegħu jinfluwenza l-azzjonijiet tiegħu. Il-President tas-Soċjalisti Demokratiċi qal li l-grupp immexxi minnu se jkompli jiddiskuti n-nomina ta' Borg u voti dwar il-pożizzjoni finali għandu jittieħed it-tlieta. Min-naħa tiegħu Chris Davis fisem il-grupp tal-Liberali fil-Parlament Ewropew qal li jirrikonoxxi li Tonio Borg huwa persuna kompetenti, iżda fakkar fit-twemmin tiegħu dwar l-omosessualità, id-divorzju u l-abort fost oħrajn, u żied illi m'hemmx garanzija illi dan it-twemmin ma jaffettwax il-ħidma tiegħu bħala kummissarju u għalhekk il-Liberali fil-Parlament Ewropew se jivvutaw kontra in-nomina tal-Viċi Prim Ministru Malti. Michael Cashman, ko-president tal-grupp fil-Parlament Ewropew dwar id-drittijiet ta' persuni gej, qal li f'dan l-istadju ma jistax jappoġġja n-nomina ta' Borg għaliex il-mod kif biddel il-pożizzjoni tiegħu iqajjem ħafna mistoqsijiet. Cashman qal dikjarazzjonijiet ta' Tonio Borg illi kwistjonijiet dwar l-abort u drittijiet ta' persuni gej jiġu trattati biss fuq il-livell tal-pajjiżi membri mhix vera. Min-naħa tiegħu il-Partit tal-Popolari Ewropew illi tiegħu il-Partit Nazzjonalista huwa membru diġà qal illi ser jagħti l-appoġġ lil Tonio Borg. Filwaqt li l-gruppi tal-Komunisti u tal-Ħodor diġà indikaw illi ser ikunu qed jivvutaw kontra il-ħatra tal-Viċi Prim Ministru Malti bħala Kummissarju Ewropew.